Kwistjoni ġdida li nqalat fit-Transport Malta qed twassal biex għadd ta' studenti mhux qed jieħdu servizz xieraq fit-trasport tal-iskejjel. Il-kwistjoni oriġinat f'Settembru li għadda meta Transport Malta bdiet tikri minibuses u coaches biex jipprovdu servizz wara li telqet l-arriva. Iżda meta l-Gvern beda jmexxi trasport pubbliku u ġeddet il-kuntratt ta' dawn il-minibuses, jidher li l-minibuses bdew jiġu mibdula f'coaches low floor, kif spjegat persuna li kkuntattjat dan l-istazzjon. Peress li ġeddilhom il-kuntratt l-arriva tal-qed handoveru, daw il-vannijiet. Flok vannijiet qed jiġu mibdula bil-permess tal-UBS. Orrajt qed jiġu mibdula mill-sidien tagħhom. Flok minibus dan qed iġib low floor. Il-persuna li tkellmet ma' dan l-istazzjon spjegat li x-xufiera kienu jużaw il-minibuses għal ġar ta' tfal tal-iskola u biex jaħdmu ma' Transport Malta. Iżda issa l-bidla minn minibuses għal coaches kellha implikazzjonijiet fuq il-ġar ta' tfal tal-iskola minħabba li jidher li l-istudenti issa ma jistgħux jiġu miġbura minn wara l-bib kif kien jiġri meta s-sewwieqa kienu jużaw il-minibuses. Flok minibus wieħed jaqbad u jġor 40 salt. Orrajt minn ġal l-iskola. U flok imur qassamu wara l-bib bħalmu suppost li għamel minibus, qed iniżluhom ġo ċentru tal-Irħula. Konsegwenza li hemm min idum kwarta miexi 20 minuta, 10 minuti tfal tal-iskola u filgħodu irridu jinġabru daw minn ġo ċentru. Il-persuna li tkellmet magħna staqsiet jekk il-Ministru tal-Edukazzjoni huwiex konxju ta' dak li qed jiġri fil-qasam tat-trasport tat-tfal tal-iskejjel. Min qed jieħu r-responsabilità tagħha din. Jaf il-Ministru tal-Edukazzjoni bit-tender li qed tiegħu lill-UBS x'inhu jagħmel. Diversi persuni li tkellmu ma' dan l-istazzjon għalulna li dan kollu qed iseħħ quddiem għajnejn l-awtoritajiet li huma konxji li t-tfal tal-iskola spiċċaw il-vittmi f'din il-kwistjoni għax issa qed ikollhom imorru jistennew it-trasport fiċ-ċentri tal-ibliet u l-irħula.